Dan il-programm jista' jkollu xi prodotti kummerċjali. Wheelspin nixtieq jirringrazzja lil dawn il-kumpaniji. Nisellem telespettaturi ta' Wheelspin u dawkolla ta' Net Television nilqgħukom għall-programm Wheelspin u grazzi ta' nilqgħattu magħna għal dawn il-45 minuta li għandkom fil-kumpanija tagħna. Illum waqt il-programm ser ikolna ħafna karozzi sbieħ kif inwaslukom is-soltu, ser ikolna test drive għal Malta ta' din il-karozza li għandi ħdejja, din hija ir-Renault Koleos il-ġdida, karozza li għalkemm għadu ma sarx il-lonċ uffiċjali tagħha. Xorta waħda tinsabha Malta biex kemm intom it-telespettaturi tistgħu tgawduha u kemm aħna minnaħa tagħna nistgħu nippruvawha fuq it-toroq tagħna. Ser ikolna wkoll preżentazzjonijiet minn barra minn ġdudna biex inkomplu nwaslulkom dawk il-karozzi hekk kif jiġu preżentati għalhekk kunu ċerti li tibqgħu magħna tul dawn il-45 minuta li jmiss. Ovvjament bħal dejjem ngħidulkom li jekk tixtiequ tibgħatulna xi suġġerimenti tistgħu tagħmlu dan permezz tal-email tagħna wheelspin@b.right.newmedia.com hemm ukoll indirizz postali Wheelspin PO Box 24 San Pawl il-Baħar. Kif ukoll il-paġna tagħna ta' Facebook fejn hemmhekk tistgħu tħallulna kumment jew tibgħatulna messaġġ. Qegħdin hemmhekk biex aħna insegwu d-domandi tagħkom anke jekk ikollhom xi domandi fuq xi karozzi jew oħra li forsi intom interessati għalihom u tixtiequ xi parir minnaħa tagħna. Ovvjament aħna jekk inkunu soqnihom ħanagħtukom l-opinjoni ġenwina tagħna. Għalhekk se nagħtu bidu mill-ewwel għall-programm tagħna bl-ewwel feature li għandna preparat għalikom. L-ewwel feature li tratta l-wasla ta' karozza ġdida u Malta, karozza mid-ditta Alfa Romeo, l-Alfa Romeo Stelvio. Hija il-Renault Koleos, karozza SUV f'dan is-segment li tant illum il-ġurnata qed jikber fil-popolarità tiegħu u din hija karozza li kważi kważi taqgħet il-familja ta' SUVs tad-ditta Renault. Fil-fatt konna rajna l-introduzzjoni tal-Captur u mbagħad il-Kadjar. Minn dan iż-żmien ukoll il-Captur kellha facelift u konna qed nistennew biex toħroġ din l-SUV il-kbira tal-ditta Renault dan il-modell Koleos. Jekk inħarsu lura ftit fiż-żmien, il-modell Koleos kien ħareġ ftit ta' snin ilu u kien waqaf mid-ditta fl-2010 bejn wieħed u ieħor. Kien ir-raġuni kienet li dak iż-żmien kien hemm nuqqas ta' beħta dan it-tip ta' karozzi
jekk inħarsu lura ftit lejn dak iż-żmien nafu li l-SUVs kienu ħarġu ftit mill-popolarità minħabba li dak iż-żmien peress li kienu jkunu karozzi akbar kellhom ukoll bżonn ta' magna aktar kbira, fuel ovvjament kien jinħela aktar. Allura xi ftit jew wis qed ngħidu xi 18 snin ilu dawn il-tip ta' karozzi kienu bdew joħorġu mis-suq. Iżda dan l-aħħar ovvjament rajġa ngħidna introduzzjoni ta' ditti differenti introduċi dawn l-SUVs anka minħabba l-fatt li l-karozzi issa huma eħfef il-magni li għandhom minn bżonn ikunu magni li ħamġu ħafna u magni kbar u anke l-ekonomija hija waħda aċċettabbli immens għal dan it-tip ta' karozzi. U issa naraw ukoll dil-introduzzjoni tal-kolejos il-ġdida. Jekk xi ħadd minnkom telespettaturi kontu segwu l-iskeda li għaddiet, aħna kellna l-possibilità li nsuqgħuha f'toroq minn barra minn xtutna fil-fatt konna għal test drive meta ġiet introdotta l-medja l-ewwel darba ġewwa Helsinki u kellna l-possibilità li nsuqgħuha kemm f'toroq twal, distanzi ta' ħafna u ħafna sigħat, kienet opportunità għalija li tassew nagħmel sigħat fil-kumpanija ta' din il-karozza u nesplora eżattament il-features li tista' toffri l-karozza nifisha. Jekk inħarsu lejn id-dera hija dera attrajenti immens. Hija dera mhux muskolari, iżda atletika, speċjalment jekk inħarsu lejn l-ispallel, lejn is-sipillers ta' wara, għandek tertu tip ta' muskolarità li tagħmilha atletika ħafna. U mbagħad jekk inħarsu lejn il-witch dan il-grill bil-mdawwar bil-chrome li tant huwa attrajenti, għandek l-LED lights, għandek il- daytime running lights li huma ukoll forma ta' si li meta jixxarru tant jiġu sbieħ. U mbagħad għandek il-linji tal-ġnub li tant jagħtuha dik il-dera atletika u dera fl-istess ħin ta' ċertu lussu, ta' ċertu sportività. Pratikament diffiċli tħares lejn il-karozza u tajt isma' din hija karozza jew sportiva ħafna jew lussuża ħafna. Il-kombinazzjoni tagħha hija waħda li tagħmilha tant sabiħa. Jekk inħarsu wkoll lejn il-karozza minn ġewwa, ovvjament il-materjali użati huma sbieħ ħafna, għandek dak il-soft touch leather fuq il-dashboard innifsu, touches ta' kannella wkoll mad-dashboard u mal-ġemm tal-bieba. F'dan il-każ, għalkemm il-karozza hija fuq il-blu għandek ukoll ħafna iswed fil-karozza nifisha, għandek is-seats li huma qisu abjad maħmuġ, il-ditta stissejħla silver għaliex tant jagħmlu attrajenti iżda fl-istess jiem mhumiex dak l-abjad li forsi dak li jkun jibda jaħseb li ħajitħamġu ħafna. Il-dashboard hija nadifa u għandek screen ta' 8.7 pulzieri li pratikament jikkontrolla il-features kollha minn hemmhekk. F'dan l-screen tista' tara l-ambient lighting li għandek ambient lighting xi ħames tipi differenti, kuluri differenti skont il-burdata ta' dak li jkun. Il-lighting ħajder kemm fuq l-screen innifsu, fuq id-dashboard, fuq il-TFT screen wara l-steering wheel ukoll, kif ukoll mal-ġnub tal-bibin u mad-dawra tal-karozza, ġifieri tassew jagħti ambient lighting sabiħ immens. Ovvjament għandek ukoll f'dan il-każ dak is-sunroof li jibqa' dejsa wara li meta inti tissuq speċjalment f'ċertu ġranet li tista' tippermetti li anke tiftaħ is-sunroof dik il-ħaġa li għandek kważi karozza miftuħa. Tant hija sabiħa speċjalment għat-temp tagħna meta nħarsu li qegħdin f'nofs xitwa u xorta waħda għandna dat-temp sabiħ immens, aktar napprezzaw dan it-tip ta' karozzi meta jiġu jew bis-sunroof jew inkella jiġu miftuħin. Features oħra fil-karozza bejn is-sits ta' quddiem. Għandek compartment fil-central armrest, compartment li jinfetaħu fih għandek l-auxiliary charge ukoll għall-USB. Dan il-compartment jista' jersaq lura skont l-iktar kumdità għal dak li jkun qed isuq. U wkoll option ta' heated seats jekk bniedem kun irid u f'dan il-każ għandek ukoll heated jew cooled front cup holders li jekk bniedem għandu kafe u jixtieq iżommu ftit sħun jew inkella għandek drink li trid iżommu kiesa l-għażla hija tiegħek u l-karozza toffrilek dan it-tip ta' kumdità ukoll li ovvjament ikompli jżidu mal-lussu tal-karozza nnifisha. Features differenti li toffri l-karozza, ovvjament l-għażla ta' seats kif semmejna, hemm ukoll l-għażla ta' seats kannella barra suwed, ovvjament il-climate control, il-keyless entry f'dan il-każ, feature li hija komda ħafna li inti kemm tmur tersaq lejn il-bieba u mill-ewwel inti ħadd tiftaħ il-karozza minn għal fejn
tafas il-buttuna taċ-ċevetta nifisa. Komda, anka meta jkollok ċerti affarijiet fil-but, iċ-ċevetta m'għandekx għalfejn toqgħod tfittxa għax kull ma tagħmel taqba' tiftaħ il-bieba u l-bieba ħataraf li għandek iċ-ċevetta fuqha. L-istess meta tiġi biex tqabbad il-karozza għandek start stop button, minn hemmhekk tista' tqabbad il-karozza mingħajr l-użu taċ-ċevetta. Jekk inkomplu nħarsu lejn ġewwa għandek spazju raġonevli ħafna tajjeb ħafna anka għall-seats ta' wara. Għandek ukoll fuq wara USB outlets fejn dak li jkun anke jekk ikun fuq wara għandek żewġ USB chargers li inti tista' tuża wkoll. Tajjeb ovvjament għal meta bniedem ikun fil-familja llum il-ġurnata tant għandna gadgets u mobiles li bniedem irid jiċċarġja l-affarijiet fil-istess waqt li l-karozza tkun qiegħda fuq it-triq. Tajjeb li nsemmu wkoll li l-but huwa spazzjuż immens u l-karozza wkoll għandha spare wheel. F'dan il-każ jekk inħarsu lejn il-karozza minn barra, il-karozza hija sabiħa minn sanka b'dawn ir-roti ta' 19 pulzier li tant jagħtuha dehra prominenti fuq it-triq. Id-ditta Land Rover tiċċelebra s-70 anniversarju tagħha. U bħala parti mill-ċelebrazzjoni inixxiela ssib l-ewwel mudell Land Rover li ħareġ fl-1948. U f'dan il-mudell sabuh u se jsir restawrar tiegħu. Arawha ftit dak fil-malqas sir filmat iżdaq li huwa interessanti ħafna speċjalment għal dawk li jħobbu id-ditta Land Rover. Se nagħmlu waqfa ta' ftit minuti għal ftit riklami b'għaw ma nafadal ħafna aktar x'norukom hekk kif it-tieni parti tal-programm ser nitlu fil-firi internazzjonali fostom fira internazzjonali ta' Detroit biex inkomplu nwaslukom aktar karozzi u vetturi li ġew preżentati hemmhekk. Wheelspin nixtieq jirringrazzja lil dawn il-kumpaniji. Maintenant, je réalise que tout, ce n'est rien. Et que rien, c'est tout. Excuse me, are you guys okay? No, we are not okay. We are actors in a French art house film. Okay. One cannot simply discuss the meaning of life in a happy rainbow colors. It's very cliché. Au revoir. Smart. Text Eva. I miss you. Send. She called me up late last night, 3:15. She's waiting on the bright moonlight. She's waiting for me. Sicily, yours to discover at only €49 return, charges included. Terms and conditions apply. Glide over the seas, glide over the seas with fear to ferries. Mm-hmm.
Inkomplu bakta waqt il-programm tagħna nfakkarkom tissegwu l-programm Wheelspin u issa ser nerġgħu nitlu fil-Fiera Internazzjonali ta' Detroit fejn se nwaslu preżentazzjoni jew aktar preżentazzjonijiet mid-ditta BMW. Fil-fatt id-ditta BMW kellha wkoll preżentazzjoni ta' mutur partikolari fuq l-istand tagħha ġewwa Detroit, qed nirreferi għal mutur K1600 ukoll ser insegwu preżentazzjoni mid-ditta Mini. Now we offer a full range of products that appeal to the taste and needs of almost every rider, from our HB4 Race to our entry-level G310R. Now we're also expanding this G310 range with an all-new G310 GS. And this is essentially, it's a bike for those that desire to enter the adventure riding world. Now for riders who prefer freedom of riding the open road, we created the K1600 Grand America. Now this bike is tailor-made for American customers who enjoy long-distance riding adventures and endless highways. With the classic yet modern design and its relaxed riding position and impressive power. Inkomplu baktar minn Detroit din id-darba ser narukom fil-matqas sir dwar dak li kien hemm fuq l-istand tad-ditta Nissan. Good morning and welcome to the future of Nissan. It is my pleasure to introduce a new concept vehicle that embodies our vision and commitment to Nissan intelligent mobility. This is Cross Motion Concept. Aston Martin splodit fil-popolarità fl-1965 meta James Bond sa DB5, karozza b'ħafna gadgets li nħolqu fil-laboratorju ta' Goldfinger. Din l-istess karozza imbiat għal $4.4 million fl-2010. Ħankompru nħarsu lejn il-karozza li għandna test drive illum din hija il-Renault Koleos, karozza li żgur qed nieħdu pjaċir ukoll nesperjenzaw f'pajjiżna
wara li jiena kelli koll possibilità l-insuqa barra minn ġdudna. Kienet laqtitni dak iż-żmien forsi jekk ukoll rajtu xi features li konna wassalnilkom minn ġewwa Frankfurt u konna tnistennewha biex tasal għaw Malta anka minħabba l-fatt li xtaqna naraw eżattament din il-karozza xi sarra fuq it-toroq tagħna. Hija karozza impeccabbli, karozza SUV ovvjament bħalissa popolari immens. U karozza li malli toħroġ fuq it-triq mill-ewwel tħoss is-sigurtà u l-drive sabiħa li inti tkun ħadd esperjenza waqt li tkun fuq it-triq. F'dan il-każ għandna l-verżjoni Signature Nav DCI b'Magna 1.6 6-speed manual gearbox. Hija karozza li tipproduċi xejn aqas minn 130 brake horsepower. Hemm ukoll l-għażla tal-verżjoni automatic, verżjoni bil-Magna 2-liter 4-wheel drive li tipproduċi 175 brake horsepower. Ovvjament, f'dan il-każ anka f'din il-Magna 1.6 nista' ngħidulkom li hija biżejjed għall-sewqan li għandna bżonn għall-pajjiżna, anka jekk ukoll tkun ħadd suqha barra minn Malta x'inkelli l-opportunità wkoll insuq din il-Magna f'toroq ta' motorways kif ukoll toroq li pratikament ikollok bżonn ċertu speed u ċertu accelerazzjoni li l-karozza tipproduti huwa hija soddisfaċenti ħafna. Din il-karozza diġà semmejna li għandek il-6-speed manual gearbox li hija smooth immens, tuħu pjaċir inti qed issuq għax pratikament il-changes tal-gerieti huma tant smooth. Hemm l-għażla tal-verżjoni automatic li hija xi ftit tiegħu is differenti għaliex il-gearbox flok hija gearbox automatika normali, f'dan il-każ hija CVT. Is-CVT taħdem b'mod differenti, m'hemmx gerriet fissi u minn flok il-karozza żomm gear ratio li jvarja kontinwament skont il-bżonn tal-sewwieq. Jekk il-power f'dak il-ħin is-sewwieq ma jkollux bżonnu, ir-revs ħajjitbaxxew u nkella jekk il-waqt li bniedem qed isuq għandu bżonn dik il-power il-Magna tkompli għaddejja bi-speed massimu u mbagħad ovvjament tagħti l-saħħa skont il-bżonn tal-karozza innifisha. Il-Magna tispiċċa taċċelera skont ir-ratio li toffrilek din il-CVT gearbox, automatic gearbox. F'dan il-każ ovvjament mhux qed insuqu dak il-gearbox automatika, iżda rrid tintikom din il-varjazzjoni għaliex tagħmel anke differenza għaliex meta tkun qed issuq il-verżjoni automatika li tkun smooth immens. Aktar dwar is-sewqan hija karozza komda ħafna, suspension huwa wieħed komdu, għandek il-steering wheel li huwa preċiżu dirett, meta tkun qed issuq mill-ewwel tħoss dik is-sigurtà li toffrilek il-karozza. Ovvjament hemm ħafna għajnuniet differenti ta' sigurtà li bniedem jista' ħares lejhom, għandek ovvjament il-sistema tal-ABS u s-sistema ta' brake assist, il-hill assist li tant hija utli ħafna utejn waqt li tkun qiegħed f'xi tellax pratikament. Kważi jisek għandek il-handbrake imtella meta inti qiegħed f'xi tella u l-karozza trid żomm bla ma inti toqgħod ovvjament saqajk bejn il-gear u il-gas. Għandek ukoll il-blind spot assist li qed insibuha utli ħafna għaw Malta. Nista' ngħidilkom ukoll il-fatt li bħalissa qed insuq regolarment karozza li għandha blind spot assist u pratikament iltqajna ma' ħafna każijiet li forsi qabel ma konniex nagħtu każhom daqshekk ta' muturi li jaqsmu min-naħa ta' ġewwa. Forsi tgħidu li ma kemm qed issemmiha di. Qed insemmiha għaliex ovvjament qed naraw ħafna inċidenti stradali u anke fatalitajiet li jsiru ħabba jintlaqtu ċerti sewwieqa ta' muturi u qed naraw kemm forsi bi ftit attenzjoni nistgħu noqogħdu aktar attenti li l-muturi ma jaqbżux min-naħa ta' ġewwa. Għaliex ovvjament jekk bniedem qed isuq karozza għalkemm inti qed tuża l-mirja kollha meta inti tkun qed ħataqbes jew ħatibda lil-lejn, ħafna trabi ovvjament inti ħatħares lejn in-naħa tal-lemin minġej min-naħa tal-lemin biex inti tkun tista' taqbeż. Jekk kollok bniedem imbagħad qed jaqbidlek min-naħa ta' ġewwa, hemm ċans ta' inċident ukoll. U din il-blind spot assist qed tajna ħafna nirrealizzaw kemm utli fis-sewqan speċjalment għaw Malta. Ovvjament sistemi ta' sigurtà oħra differenti, għandek airbags pratikament mal-karozza kollha biex dejjem inżidu s-sigurtà u hemm ukoll l-option li bniedem anka jagħżel ċertu sistemi ta' aktar kumdità bħal il-park assist skont il-bżonn ta' dak li jkun. Karozza komda u qed insuqha fuq il-karozza jinbiss jekk tkun mobbija
anka il-tip ta' sewqan ħajkun aktar, il-tip ta' rikba ħatkun aktar konda, għaliex hi magħmula biex ovvjament iġġorr mhux biss persuna waħda, anka familja u forsi ċertu toqol ta' ġar ukoll. Features li kienu deru dwar din il-karozza fil-passat kemm meta soqniha ġewwa Helsinki kif ukoll meta rajniha ġewwa Frankfurt, tista' wkoll titlu fil-paġna ta' Net Television fuq YouTube u hemmhekk tkunu tistgħu taraw anke l-programmi preċedenti u siluha mal. Wasalna l-ħin tal-kompetizzjoni fejn intom telespettaturi tistgħu tirbħu magħna illum il-domanda hija relatata ma' dak li għadnilkom dwar il-modelli għandna test drive illum, il-Renault Koleos. Fil-fatt il-Renault Koleos taqgħet familja ta' SUVs għad-ditta Renault. Kemm il-karozza SUV għandha din id-ditta? Ibatuna risposti tagħkom fuq wheelspin@b.right.newmedia.com jew kellha Wheelspin PO Box 24 San Pawl il-Baħar. U min isibha aktar faċli tista' tagħtuna risposta tagħkom tramite messaġġ jew kumment fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. U wara wiex tistgħu tilbu grazzi għall-responsis tagħna. Rigali biex aktar noħdu ħsieb il-karozzi tagħna. Ipparteċipaw ma' Wheelspin u kull ġimgħa tistgħu tilbu prodotti għall-karozza tagħkom offruti minn Autoglim. Fl-aħħar tas-sensiela jintrebħu wkoll valet cases diversi prodotti mill-ġdid offruti minn Autoglim. Wara li rajna dak li inta tistgħu tilbu magħna ser nagħmluha f'oħra ta' ftit minuti ftit riklami oħra u mbagħad inkomplu b'aktar fit-tielet parti tal-programm. Wheelspin nixtieq jirringrazzja lil dawn il-kumpaniji. Epic car chase. Is that why you're moving in slow motion? Epic car chases are always done in slow motion. That's a bit cliche. Going for a donut. Donut. Smart. Ti permettu li nixtieq mu naqra lura fl-istorja, mhux ġeha history lesson. Imma llum irid insemmi jew inselli biex ngħidlek ħabib tiegħi ta' tfuliti li sfortunatament m'għadux magħna, biss għandi memorji żbieħ immens. Jiena dejjem hekk ngħid, aħna tfulija tagħna kienet waħda sabiħa, mhux qed ngħid llum mhijiex tajba, ma konna innovattivi u oriġinali. U dal ħabib tiegħi biex ngħidlek. Memorji tagħna tnejn kienu relatati mal-karozzi, ftakarna dak iż-żmien meta tmur mal-ġenituri biex tagħti l-petrol dejjem tistenna li tmur f'ditta partikolari biex taressa tiddobba nhar tasib. U fil-fatt jiena dak kollha li jafuni jafu li l-futbol sfortunatament mhux il-forte tiegħi. Biss interessanti li fl-1970 id-ditta Esso li dak iż-żmien kienet issib tixxirfjew ilhom Malta. Kienet tagħti għamle diversi snin, ta' kienet tagħti diversi speċi ta' muniti bil-plejers tal-futbol tal-Ingilterra.
forse għax fl-1966. L-Ingliżi rebħu World Cup u ħasbu li forse ħarġgħu jirbħuha. U tgħiduli kif u għaliex. Għax funnily enough, daw il-Muniti għadhom għandi. Daw il-Muniti ġabuli ħafna memorji sbieħ ta' dal-ħabib tiegħi li konna l-iskola flimkien, konna nqattaw diversi weekends flimkien. U konna xiftit jew naqsmu l-istess passjoni tal-karozzi. Ma kenniex it-tip ta' faċilitajiet li l-lum iżda għandhom biss fis-sempliċità u bil-innovazzjoni li kien ikonna dak iż-żmien naħseb li konna neħdu gost. U konna neħdu gost b'sodisfazzjon kbir. Għal naqas konna mmorru lura għad-dara jien inlesti biex norqdu. Tgħidu li biex ġej. Jiena m'inhiex xi fan ta' Facebook, imma Facebook jista' jiftaħlek diversi kodba u kapitli sbieħ. Il-ħabib tiegħi kien jismu Frank Mallia, kien mis-Siġġiewi, minn semmi l-familja tiegħu, sfortunatament m'għadux magħna. Ma' lejla ħanintaqgħu ma' Frank Mallia ieħor. Li wkoll mis-Siġġiewi u iva jiġi minn Frank Mallia dak il-ħabib tiegħi. Ejna raw naqla da' Frank Mallia il-modern minu. Jiena Frank Mallia, t-tielet ġenerazzjoni ta' Frank Mallia fil-familja tiegħi, l-ewwel wieħed huwa Annannu, Annannu magħruf bħala Ċikku. Ċikku Mallia, ma' propja Francis Mallia kien jismu. Da beda l-istorja tal-karozzi fil-familja tagħna billi ma jaħdem mal-Ford Amerikana fit-30s, mbaġġi Malta, s-Siġġiewi, xtara biċ-ċart, u fetaħ il-pompa l-petrolium fil-pjazza fil-1944 u minn hemmhekk bdiet l-istorja tal-karozzi. U fetaħ bħala ħnut tat-te, ma kien jagħmel kien jixxir parts ġodda tal-roti u kien jaqgħad fun tmur torna rota jibnielek dak il-ħin u tmarja forsi l-għada. U tiġbora minn għandu. Opportunit kien DIY store u koll kon tixtri jodda, testa tejt kon tixtri minn kollox. Inġab jgħu l-television u koll ġo s-sġiwi kif jgħidu. Unbat twildu tfal, jgħu missija firlu, tziju, għara firlu, tziju, tzija, erba. U speċjalment il-ġuventur kienu dilettanti tal-karozzi u futbol, speċjalment tziju Peter. U unbat Tiju kien dilettant tal-Ford iżjed, imma mbagħad kien hemm missieri dilettant tal-karozzi Ingliżi l-Morris. U kellu xi minn ukoll. U bdew l karozza kellhom Ford Cortina Mark II GT kienet. Xraw bisħab u kien jiġru biha, u mbagħad missieri kien beda jaħdem kien jagħmel bih xi xogħol fuq fil-football ground u xtara Morris pickup, żmien kien hawn ħafna minnhom. U pratikament bdejna minn hemmhekk, imbagħad twilit jiena u missier kien dejjem bda l-Ura Morris u jiena kont l-iskola u dawet ngħidu early 90s, late 90s u kienu karozzi saru antiki, kienu komuni, kienu ħafna kollha mkissrin u b'dak iż-żmien daħlet il-VRT u kulħadd kien jarmihom u kulħadd kien jgħid li jiena kien jibdew jiġbuni u kulħadd kien jgħid li ma dokx tara mi kont speċi anke nistħibihom, dak kon ngħidu pa, kon ngħidu tiġi xbieħ dak il-murista, aħjar naqbad tal-linja fil-każ. U minn hemm għallew kont nistħibihom u spiċċajt sirt inħobbhom dal-karozzi. Relativament età żgħira, 34 sena, passjoni għall-karozzi, dikta ħaġa importanti għax kikomu xi jagħta hawnhekk, imma karozzi klassiċi. Hux karozzi klassiċi. Xiftit jew wis aħna meta nitkellmu fuq karozzi klassiċi ngħidu raġel xieħ, għandu garax kbir, bdebda disrispett lejx żarta. Imma meta nintaqa' ma' persuna daqshekk żgħira jien, taf x'ngħid? Il-futur huwa sabiħ, speċjalment għal dawn li huma dilettanti tal-karozzi. Jiena mbagħad in-namur tiegħi beda dak il kont sekondarja niftakar u kulħadd sħabi kienu kollha dilettanti tal-karozzi u niftakar kien għadu ħiex il-Golf Mark IV partikolari u kulħadd kien vera model sabiħ, għadu model sabiħ sal-lum. U kħat tifissat fuq dal-Golf Mark IV, kħat tirit il-Golf Mark IV, u da kien zmin kien għal-punto l-Mark I, u kien għal-tien iftakar partikolari fuq l-Alfa l-156. Jena kien għedu li xieħġba kien tijena għan għedu għan Morris. Jena speċi, kħat jgħedu Morris. Da kien zmin kħat tipo, ok, kħant għedu għan kħant mura Rover l-rabħħġa da kien zmin li Morris. Mbagħad, niftakar t-sibti Road Motors Club, u għed t-sibti xaħat li u b-istess mentalita tijaj. Problema ħafna nies mill-Motors Club dejjem jgħidu ma tihomx torza ċertu punt dejjem jgħidu li xogħba kont ngħidu il-Morris il-pickup, il-Morris Minor pickup. Jgħidu ma kif il-Morris Minor pickup? Daw kien jiġbuhom maqsumin minn nofs minn Ingilterra mbagħad jaħdmulhom il-kaxxa u Malta ma jiswew xejn minn tipom jiena dawk jiġu. U bqajt sejjer hemmhekk sakemm eventwali xtrajt l-ewwel Morris pickup qas kelli liċenzja niftakar ma missieri ħfirlu xtrajtu minn raħal ġdid. U dar Morris kif xtrajtu sadid kien jidher sabiħ.
u ħattu dor tu hekk imbagħad kienu ġejjin low levels u spiċċa jitkellem biha biex ma kontx naffolja. Ma ftit wara kif l-estate low levels rajt Morris Minor Saloon, four door, 1958 kienet. U kienet tidersa biħa di ukoll u ma kellix garaġ dak iż-żmien kienet toqgħod barra wara xi sena niftakar il-parakwi tagħha bdew jitlew kollha bżieża. U ħadtu ma tħabib tiegħi għal ċempilli qal isma' li ħerti jiġi hawnhekk ta' qal li għaxxart li kissaqaf ma tantx għandna affarijiet bih. U niftakar kif qaxxar iż-żeba sibna li kien magħmul minn chicken wire u gazzetti dal-parakwa. U qal li mhux wert iddure, qed ngħidu da' żmien kienu xi 2000 forsi l-istess kien għadhom kwa qed jarmihom. Imma intant kont iħobbad il-karozza kienet lew il-karozza tiegħi kont tal ġunior college biha. Għetlu fil-kas insibu, għetlu għandu l-saqaf u għakkamil, s-sibt karozza ġo skrapjar, xtajt 50 lira Maltin, dak iż-żmien ma kella xejn sewħ li fis-saqaf. Mhux faq 300 Maltin oħra biex nbdilni l-saqaf. Għadna nibluħ mill-spot welds mhux naqtaw. U insomma, u l-istejn hija. U rġejt hawn xi sentejn oħra ġibja, sakemm baħħlhom fil nibda l-magna x'kienet bit-1000 u kienet tajjena. U mort għal xi ħaġa ħafna iżjed b'saħħitha lill-levin tagħhom stess. Anke niftakar nitħaq. U so, tfajta fil-garaxxu di qatt marġet minn ġol-garax. Mbagħad persi dejjem xtaqt pick-up xtrajt sibt iltqajt ma' Morris Penelven u xtrajt wax dawk għandhom il-kaxxet inqala qed naqlalu l-kaxxa u naħdimlu kaxxa nagħmlu pick-up. Ma tant kien għadu sewda u spiċċajt ir-restawrajt u lajtu fuq iċ-ċażi, blastijajt u qatt inqaxru kollu sal inqas dettall u bolt u restawrajt u dal-estejtu fit 2012. Mbagħad sitwazzjonijiet fajti kien ġarun li kellim bijaw u llum qiegħed Dubai. Issa bdejt indur Morris li kellu missier, l-aħħar Morris li kellu missier qabel mitri huwa Penelven ukoll, Morris ta' 1953 li għandu bżonn restoration qawwija għax dawk huma 53 il-Morris minn 48 sal 56 kienu split screen ma da xi ħadd dejqu l-pilastru fin-nofs tal-windscreen u ċarrat l-windscreen għamil l-windscreen tal-Morris 1000. Ma minn dakinhar sib nielu saqaf, għandi xi ħaġa s-soqfa tal-karozzijena, Mdakkenar sibni l-u saqaf lajn ħim l-spot welds u għarġajn għamilni split screen. Parti floorboards ġodda, running boards ġodda, ċazi muġdijt, ma franċazi l-ex ġodda, xoħl estensiv. Issa wasalna fl-axħar l-display. Parti minnek għandi 8 Morris soħra, fil-garax forsi xie darba jasal smijon għom u kull. Jena fit-fuliti, konni u gost ħafna ta' immur fejn issa għandu l-posta xolti għaw Frank li għandu issa. U fil-fatt, fej kont niħogostina illum il-ġurnata, specialment bil-ritrat li naraw li tella Frank fuq Facebook, qed jiftaħ il-kapitlu u l-kodba ta' tfuliti. U x'kienu daw l-affarijiet? Pier semma wkoll meta kien żgħar kien jiġi għand nannu eventualment tiegħi jixtri l-affarijiet mill-ħanut. U hekk jiena għad ninsib sal-ġurnata tal-lum illum li ħa naqbad nagħmel refurbishing tal-ħanut u bdejt naqla minn ġewwa peress li ndiet tant tal-karozzi antiki u naf li kien ukoll pers tal-karozzi antiki għal dħalt fil-istor. U dejjem nara xi nqallib u nsib ħafna affarijiet antiki hemmhekk fosthom speċjalment jogħġbuni ħafna affarijiet li kien ġab minnannu mill-Amerika għandi ħafna lenses u hekk tal-fanali ta' Fords li rrenġjew minn 1930s sa 1950s. Ġieni u kriġi ġast tant ikunu sbieħ hekk intella home page nostalġija Malta ġas biex nġeddet il-memorji ta' xi nies li jkunu jiftakruhom meta kienu żgħar u ħafna nies jgħidu li kelli Ford bħal dik niftakar meta kont żgħir. U fosthom ħafna nies jgħidu kemm kienu karozzi Amerikani, xi ħaġa karozzi Amerikani xi ħaġa togħġobni ħafna wkoll jien. Imma ħafna minnhom spiċċaw skrapjat jgħidu ħabba li kellhom magni kbar kien jieħlu ħafna petrol. Fost affarijiet oħra nsib ħafna sib daħħar sib tanke xi merchandise tal-esso bħalma semma Pier tgħix kemm ġabuli memorja x'ta' tifel li kont kont imur fejt siegħu kienet jieni minn dawn merchandise daw kienu ġeran xi tigra xi soft toy u kont jew xi niftakar anke trakkijiet tal-esso. U kon qod nirabbiju hemmhekk jiena sibt fil-għodu hemm kont immur fejn intew fejn tiegħu kien ixtieri xi pakkett twistis jew xi ħaġa hekk u xi pakkett juice u intew waħdej u tieni dawk tal-esso u noqgħod nirabbihom. Frank il-passjoni tiegħu għaliex lejdi l-karozza? Kien hekk xi ħaġa li ġiet mill-ġenerazzjonijiet ta' qabel? Mizzijiet u nannit tiegħu li forsi mxew lejn dik it-tradizzjoni? Jiena nista' ngħidilkom l-esperjenza. Meta kont immur għandhom, kont imur naqdi l-issiju tiegħi, dejjem kien hemm xi ditta jew tnejn li kważi daw biss ta' tista' ssib min jafu it-tradizzjoni kompliċ. Jiena l-passjoni tiegħi tal-karozzi antiki speċi ġiet minnaħa ta' missieri, peress li dejjem kellu Morris nħobbhom ħafna anke s-sempliċità tagħhom. Togħġobni ħafna karozza antika li tiġi użata jien
Jina l-mur jista missiqat ma kimpinna, ġobni dak il-dashboard naqa migruf għax daw kolla tal-ħadid ġewa, kollox ħadid. U fil-fat jina l-mur jista li għandin użax kważi kull-jum iġi. L-inħob sempliċità tagħhom tirkeb ġo fihom m'għandek xejn, llum ġiri jiġu nkun qed xogħol pompej dwar xiret il-bozza, u xiret il-bozza, u xiret il-bozza m'għandix idea x'inhi. Jiena ngħidhom m'għandix idea jiena kull m'għandi bozza technician u l-pressure u daqshekk, kixxelu dak biżejjed huma. Jiġi dik xi ħaġa naħobb fil-karozzi antiki, ħaġa oħra hi sempliċità biex taħdem fuqhom. Illum jeżistu anke ħejns manuals għall-karozzi antiki u workshop manuals differenti. Ħafna minnhom tant huma sempliċi qas għandek bżonnu. Ħafna minnhom jiena qatt ma kont mekkanik li tgħallimt kollox sempliċi, anke magna ta' mur istaqla l-faċċata, taqla l-bonet u tistaqbadha bidejk u tixbidha l barra. Sirt nieħu pjaċir ħafna li nagħmlu ċerta mit u hekk bil-karozzi ntaqam ħafna żgħażagħ anke ħafna żgħar minni jiġi kollha bil-karozzi antiki u llum saru jivarjaw minn karozzi tal-80s, 70s, 60s u jibqgħu t-tlejn jiġifieri anke 20s u 30s. Hija xi ħaġa sabiħa, hija xi ħaġa differenti llum ħafna nies illum dilettanti computers, Facebook, PlayStations, eċetera, eċetera. Aħna niltaqgħu hekk immorru xi darba bil-karozzi ġew niltaqgħu flaxxijiet immorru nagħmlu cruise minn post għal post mod niltaqgħu nqogħdu nparlaw niklu xi ħaġa, kulħadd jaqsam l-interessi tiegħu xi jkun qed jieħu pjaċir jagħmel fil-karozza u xi tkun qed tfixkillu moħħu fil-karozza u kulħadd jipprova jgħinu xulxin. Futur sabiħ meta tara żgħażagħ li diġà qed iħarsu lejn il-passjoni tal-karozzi klassiċi. U Frank, kif ħares li għadi? Tirtija jena u għad-sena l-Morris Minor jala 70 sena mill-lonċ li ġew il-lonċ jgħati f'Ottubru ta' 1948 u tirtija u għad-sena l-esti l-van li kellu Mysterio u l-van ta' 1953 speċi bħala tribute lej Mysterio u tribute lej l-Morris Minor dik il-ħolma tiegħi u nispera saħħa ta' s-sena għal-menu da' jkun jistarti għal jimxu fuq il-reti. Sezzjoni hija miġjuba lilkom minn Kinds Auto Sales Limited, rappreżentanti f'Malta ta' Mercedes, Smart, Renault, Dacia u ditti oħra. U bekk wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor Wheelspin, nisperaw li ħadtu gost dak li orejnikom waqt il-programm tagħna llum. Dejjem infakrukom li repetizzjoni ta' dan l-istess programm issir darbtejn kemm nhar ta' sibt wara l-news tal-sitta kif ukoll nhar ta' ħadd fil-ħamsa nies 20 ta' flaxija. Ovvjament programm bħal dan jista' jtella b'lajnuna tagħkom it-telespettaturi tal-ita' kull ġimgħa tkomplu seguna. Nirringrazzjawkom tal-li tkomplu tikbunna u nistidnukom li tkomlu tagħmlu dan permezz tal-email address tagħna wheelspin@b.right.newmedia.com jien kella l-indirizz postali Wheelspin PO Box 24 San Pawl il-Bahar. Ovvjament hemm ukoll il-paġna tagħna ta' Facebook għall-min isibha aktar faċli. Ukoll grazzi għal daw kollha li jassapportjawna tul is-sena kollha. Aħna minnaħa tagħna nirringrazzjaw lil-Kinds Auto Sales Limited, lil-Muscat's Motors li kemm BMW Malt Limited, lil-Continental Cars, lil-Michael DeBona Limited, Michael Attard Limited, lil-Gazanza Meat Motors Limited, kif ukoll lil-Autoglim, lil-Virtu Ferries, lil-Hotel Excelsior u minnaħa tiegħi nirringrazzja lil-Alex Lapira minn Alex Lapira Hairdressing Arxari. Mela nagħmel appuntament għal magħkom programm ieħor Wheelspin aktar preżentazzjonijiet hekk kif qed nersqu lejn fiera oħra internazzjonali dik li hija ta' Ġeniva u bħalissa nibdew naraw ukoll xi previews tagħha għalhekk komplu għamlu appuntament għal magħna nhar it-tnejn fl-10 nies 10 ta' flaxija għal aktar waqt il-programm tagħna Wheelspin. U minn hawnhekk insemmulkom. Wheelspin nixtieq jirringrazzja lil dawn il-kumpaniji.